Il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qed ikompli bl-inkonsistenza tal-Oppożizzjoni anki dwar suġġett tant importanti għall-pajjiżna u d-dinja, il-vaċċin għall-Covid-19. Ftit tal-jiem ilu l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li l-vaċċin mhuwiex is-soluzzjoni, anke jekk bosta ekonomisti u xjenzati isuh bħala game changer kbir fil-kontroll u r-rebħa fuq il-pandemija biex id-dinja terġa' tirritorna għan-normalità. Mal-pandemija ġiet wasal daqt jasal il-vaċċin, ovvjament nistennew li jkollna xi kummenti minn ħadd. Il-vaċċin mhijiex is-soluzzjoni. Konxu mill-pass ħażin li l-Oppożizzjoni ħadet, Bernard Grech imbagħad sostna magħna li issa l-vaċċin huwa s-soluzzjoni. Dan qalu ftit tal-ħin qabel ma' d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa spjega b'mod ċar l-istrateġija ta' kif il-poplu Malti u għawċi se jibda jitlaqqam kontra il-coronavirus. Iva, bla dubju, id-dinja kollha taf, għax ix-xjenza mhux ħanivvintaw jiena u inti, illi l-vaċċin huwa soluzzjoni għall-pandemija tal-Covid. Bernard Grech ħolq ukoll kumitat magħmul minn politiċi dwar il-pandemija. Ried li dan ikun fuq is-Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika mmexxija mill-Professur Charmaine Gawci. U minkejja li issa għamel U-turn u qal il-vaċċin huwa s-soluzzjoni, issa prova jitfa' dubji u saħaq li jittama li dan il-vaċċin jiffunzjona. Wieħed jittama li dan il-vaċċin allura jiffunzjona,